F'pajjiżna hawn madwar 100,000 pazjent li jieħdu xi tip ta' pilloli biex jikkontrollaw il-pressjoni tagħhom. S'issa l-pazjenti kellhom kull sena jew sentejn imorru għand speċjalista jew konsulent biex jerġa' jiktbilhom il-pilloli li jieħdu. Iżda minn dan ix-xahar anke t-tobba tal-familja jistgħu jġeddu l-permess tal-kartuna s-safra għall pilloli tal-pressjoni. Din il-miżura tfisser inqas burokrazija u spejjeż għal pazjenti, kif spjega s-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern. Din il-miżura tfisser l inqas inkonvenjenti li l-pazjent irid joqgħod jagħmel appuntament jistenna. Imma aktar minn hekk tfisser li mediċini huma iżjed faċli biex pazjent joħodhom u jibdihom u allura ma jkunx hemm perjodu fejn pazjent ma jkunx qed jieħu l-kura li għandu bżonn biex inaqqas il-pressjoni tiegħu. Apparti din il-miżura l-Gvern irnexxielu jindirizza l-problema tal-mediċina out of stock għal pazjenti li jbatu mill-pressjoni. Għal ħafna snin kellna xieren ta' pazjenti, xieren ta' eluf ta' pazjenti illi għalkemm jafu li u kienu titolati li kellhom bżonn jieħdu l-mediċini biex iżommu l-pressjoni baxxa, ma kinux qed isibu dawn il-mediċini available. Kellna perjodu ftit ta' snin ilu fejn kien hemm ġimgħa partikolari pereżempju ma' 690 mediċina out of stock. Aħna llum dinna Sulvenja ilna għal din l-aħħar sena prattikament mingħajr mediċini out of stock. Illum m'għandnax laqqas mediċina waħda out of stock.